L-interess personali u dirett li l-kelliem ewlieni nazzjonalista għal-Għawdex Alex Borch qed juri f'kull fażi tal-iżvilupp privat fil-Forti Xamrej fil-limiti ta' Għajn Silem għal dubji serji fl-aħħar jiem fih dan il-partit tiegħu stess. Fost dawk li okritom għajnhom għal dan tkellmu ma' News fejn esprimew il-konfużjoni tagħhom meta referew partikolarment għal fatt li Borch m'għandux is-sosten tal-partit ta' Bernard Grech biex jitkellem favur il-proġett, waqt li l-Partit Nazzjonalista stess għadu lanqas esprima il-fema uffiċjali tiegħu. Borch magħruf għal pompożità tiegħu mhux l-inqas fuq il-midja soċjali, fl-aħħar jiem ħareġ aktar minn triqtu biex jiddefendi l-proġett li qed jiġi propost, daqs li kieku kien xi proġett tiegħu stess. Għamel dan waqt li kien mistieden f'dibattitu ta' John Mallia fejn tkellem ċerta konvinzjoni dwar dak li kellhom f'moħħhom l-iżviluppaturi u anke x'jiġri jekk dawn ma jimxux ma' dak li hu ddikjarat fil-kuntratti li jorbtu kull żvilupp fis-sit storiku. Tmur tiġġiela u twaqqalhom is-swar u l-bastjuni wkoll, bravo. Imma ma nemmikx. I'm sorry, il-kuntratti joddu u ma jidher li imkien li rajt fl-agreement li se jingħata. Le. Vera. Iva, 100%. Hemm li se jkun hemm dritt ta' passaġġ pubbliku madwar id-ditx. Imma subject to the regulations established by the company terġa'. Inti għadek jemettawek u Iva, jidħlu f'arranġament fl-imkien. Fejn hu miktub fil-kuntratt? Fil-kontat mhuwiex. Imma hemm il-kelma qudiem minuta. Għalhekk qed ngħid u timpoġġi l-kelma tiegħi quddiem il-kamera jiena profs għax ma niddejjaq minn xejn. Jiġifieri jekk ma jagħmlux din żgur. Dan l-iżvilupp fil-Forti Xamrej wara numru ta' snin sejra l-ħolqien ta' lukanda ta' 5 tilel, numru ta' appartamenti u aċċess pubbliku għal pjazza u l-fost tal-fortifikazzjoni, waqt li barracks ta' żmien l-Ingliżi se jinħadd biex jerġa' jintrama f'post ieħor. Is-sindku attwali nazzjonalista tal-lokalità ta' Għajn Silem Kevin Kawki ukoll tenna kif il-qbil tal-Kunsill għal dan l-iżvilupp kien l-aħjar għażla waqt li ġustifika il-bidla fil-ħsieb ta' snin ilu. Żewġ applikazzjonijiet li ddaħlu mill-iżviluppatur Michael Caruana f'isem Fort Xamrej Limited għadhom kemm ġew approvati b'5 voti kontra 2 mill-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar f'seduta fit-12 ta' Diċembru li ħadet iżjed minn 3 sigħat. Dan ukoll b'konformità mal-permess approvat fl-2012 taħt l-aħħar Gvern Nazzjonalista. Eżatt qabel din l-istess seduta jirriżulta li l-News li l-kellim ewlieni nazzjonalista għamel lobbying u anke pressjoni mawħut minn dawk li kellhom dmir jivvutaw biex jaqblu mal-proġett. Da minn barra li kif inhu diġà magħruf Borch ukoll ivvota favuri trasferiment tal-art f'kumitat parlamentari fl-aħħar xhur. Minkejja dan l-Oppożizzjoni u l-kap Bernard Grech għadhom iridu joħorġu fil-pubbliku jgħidu l-pożizzjoni tagħhom dwar dan kollu. Din il-ġimgħa stess laqda ambjentali din l-Art Ħelwa appellat lil Partit Nazzjonalista biex jieħu pożizzjoni fuq il-pjani li hemm brabta mal-iżvilupp tal-Forti Jawċi.